L-erba' filgħodu fil-qorti ta' Għawdex mistenni jkompli jinstema' l-każ kontra r-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Edni De Bono qed ikun akkużat bi 13 il-kap ta' akkuża. Dan brabta ma' allegazzjonijiet li kien jibgħat il-ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fil-privat. Kien f'Ġunju li l-qorti sabet biżżejjed evidenza biex Edni De Bono jitqiegħed taħt kap ta' akkuża. Fil-waqt li fl-aħħar seduta dik ta' Lulju tilgħu jiġdu l-pulizija li investigaw il-każ. F'dik is-seduta wkoll il-qorti ċaħdet it-talba tal-avukati difensur ta' Enni De Bono biex ma jibqgħux ifriżati l-assi tal-imputat. Iżda l-Maġistrat Neville Camilleri ma laqax din it-talba għaliex irid jisma' xi oħra li qed iridu jidhru qudiemu. Sa issa l-iktar xhieda li spikkat kienet dik tal-whistleblower Joseph Kawki. Kawki xed f'Mejju f'seduta li ħadet madwar 6 sigħat u li fija sar magħruf li saħansitra li l-whistleblower iltaqa' mal-kap nazzjonalista Simon Busuttil biex ikellmu fuq Anthony De Bono. Laqa li saret fl-uffiċċju ta' Simon Busuttil fid-Dar Ċentrali u li fija spjegalu dwar il-problema li kellu biex jitħallas ta' xogħol li jagħmel wara li tqabbad mir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Jirriżulta li waħda mid-dikjarazzjonijiet li jagħmel Busuttil f'din il-laqa kienet għalfejn bqajt tagħmel ix-xogħol sal-aħħar mela ma kontx taf li maħniex se nitilgħu. Minkejja dawn l-akkużi serjissimi il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil baqa' jiddefendi lil Giovanna De Bono u jirrefera għall-attakki fil-konfront tagħha bħala tfih ta' tajn fil-waqt taċċetta r-riżenja tagħha b'dispjaċir u ddiskrivija bħala telfa għall-partit.